Il-qorti preseduta mill-imħallef Miriam Heyman laqet provizorjament mandat ta' inibizzjoni tal-Partit Nazzjonista u ordnat lil PBS biex jieqaf ixandar spots politiċi li huma illegali skont il-Kostituzzjoni. Ordnat ukoll l-Awtorità tax-Xandir biex tassigura li l-istazzjon pubbliku ma jxandar spots li fil-fema tal-istess awtorità huma ta' natura politika partiġjana u dan skont l-obbligi li għandu skont il-liġi. Dan wara s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonista Michael Piccinino ressaq mandat ta' inibizzjoni f'isem il-Partit Nazzjonista biex il-PBS jieqaf ixandar spots li huma politiċi u li huma projbiti skont il-liġi. Il-Partit Nazzjonista permezz tas-Segretarju Ġenerali kien kiteb formalment lill-Awtorità tax-Xandir dwar spot bi propaganda partiġjana tal-Gvern li xandar fuq dak li suppost huwa l-istazzjon pubbliku. Dan l-ispot mhux tal-li jinkludi materjal partiġjan imma tal-li jidher jitkellem fih il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela nnifsu. Bil-Partit Nazzjonista jinsisti li dan wassal għal żbilanċ politiku lejlet li tressaq il-budget nazzjonali. L-ispot ixxandar diversi drabi il-ħadd fuq TVM inkluż f'nofs l-aħbarijiet u anke wara. Skont il-liġi ma tista' tixxandar l-ebda propaganda politika b'dan il-mod u sakemm ma jkunux parti minn skeda tal-Awtorità tax-Xandir dawn it-tip ta' spots huma illegali. Il-kawża dwar il-mandat ta' inibizzjoni issa se tkompli nhar l-Erbgħa li ġej.